Il-Mexxej Laburista qal li fuq il-kwistjoni tad-divorzju Gonzi għamel il-kalkoli politiċi tiegħu u l-unika interess tiegħu huma l-voti. Għalhekk għażel li ma jitkellimx biex la jrid jidher sabiħ u lanqas ikraħ mal-elettorat. Muscat qal li dan huwa stil ta' politiku tal-passat. Muscat jgħid li l-kwistjoni vera wara r-referendum tad-divorzju hija t-tolleranza. Il-punt tiegħi huwa ieħor. Il-punt tiegħi huwa it-tolleranza. Illi fil-fema tiegħi ma nistax jien bil-vot tiegħi inċaħħad lill-familja ġdida milli jkollha drittijiet tagħha. Wara r-referendum ikun x'ikun ir-riżultat se jibqa' jkun hawn is-separazzjonijiet. Muscat qal li min qed jitkellem kontra id-divorzju għadu ma ħareġ b'alternattiva għal dawk il-familji li għandhom bżonnu. Jien nikkonfermaw jkun hemm min qed jismani forsi jxokkja ruħu. Bid-divorzju it-tfal jibatu, iva. Bħalma jibatu tfal bis-separazzjoni, bħalma jibatu tfal bl-annullament. Dik ma ħajbiddilha ħadd dik is-sitwazzjoni, sfortunatament. L-unika differenza bid-divorzju hija illi jekk ħadd tkun iffurmata familja ġdida, ma tħallix it-tfal minn dik il-familja l-ġdida ibatu huma wkoll. Qal il-pożizzjoni tiegħu diġà mela ċara favur id-dħul tad-divorzju u reġa' tenna li se jħalli lill-membri parlamentari laburisti u liċ-ċittadini jivvutaw skont il-kuxjenza tagħhom. Qal li huwa jagħmel dan mingħajr kalkoli politiċi u li se jirrispetta r-rieda tal-poplu.